Waqt ir-raba' laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea fir-Renju Unit, il-Prim Ministru Robert Abela bena fuq it-taħdidiet li kellu fl-aħħar jumejn fil-Libja dwar l-immigrazzjoni. Mal-kapijiet ta' statu ta' gvern ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u lilin, il-Prim Ministru għaqqad ir-rotta tal-immigrazzjoni fiċ-ċentru tal-Mediterran li tolqod direttament lil Malta ma' realtajiet li għandhom pajjiżi oħrajn. Għaddiet ħafna is-soluzzjoni tal-investiment imma fil-pajjiżi tal-oriġinu u kienet l-iktar tema li tħadditna dwar għall-Libja l-bieraħ u llum ukoll tista' tgħid kien hemm konverġenza madwar il-mejda li konna qegħdin naħdmu fiha. Illi l-investiment fil-pajjiż tal-oriġinu huwa dak li jista' jagħti soluzzjoni dejjem għaliex iżomm liż-żgħażagħ iżomm lill-familji milli jitilqu minn pajjiżhom għaliex il-pajjiż ikun qed joffrilhom l-opportunità li forsi sallum il-ġurnata mhuwiex qiegħed joffrilhom. Il-Prim Ministru Abela żied jgħid li laqa b'entużjażmu li qabdet ritmu l-idea ta' pjan ta' investiment fl-Afrika ta' fuq, proposta li Malta ilha titkellem dwar għal dawn l-aħħar xhur biex l-Afrika tiżviluppa fart ta' opportunitajiet għan-nies li jgħixu hemmhekk. Temi oħra li ġew diskussi kienu s-sigurtà u d-demokrazija, l-enerġija u l-konnettività. Matul is-sessjoni plenarja mmexxija mill-Prim Ministru l-ġdid tar-Renju Unit, il-mexxejja jiffukaw fuq l-Ukrajna u tennew l-appoġġ tagħhom. Our security is on the line. Every day Ukraine fights to protect not just the Ukrainian people, but the European people, a continent where our belief in freedom, democracy and the rule of law was hard won and that wants to live in peace. Il-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky ħeġġeġ lill-mexxejja biex jingħaqdu kontra l-aggressjoni Russa fi kliemu meta l-aggressur jitlef id-dinja tirbaħ. Għall-Prim Ministru tar-Renju Unit Starmer din il-laqgħa servit ta' opportunità biex jiffoka fuq relazzjonijiet bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea wara Brexit. Waqt li enfasizza li r-Renju Unit huwa sieħeb u ħabib tal-Ewropa, saħaq li hemm bżonn ta' aktar kooperazzjoni mal-membri tal-Unjoni Ewropea fuq id-difiża u s-sigurtà. Fil-marġini tal-laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea fir-Renju Unit, il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqgħa bilaterali mal-Ministru tal-Istat ta' Monaco, Pierre Darsu.